Id-deputati nazzjonalisti taw ċans lil kap nazzjonalista Adrian Delija sal-ħadd f'nofsinhar neqsin minuta sabiex jgħid se jagħmel wara li wassal lill-Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali. Bejn it-tlieta u l-erba' kmieni filgħodu f'laqgħa taħraq tal-grupp parlamentari, deputati nazzjonalisti tal-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil taw ċans lil Delija ta' ftit ġranet u jgħidulhom x'se jagħmel. Id-deputati ta' Simon Busuttil iriduh ikun fost dawk li jerfu l-pis tat-telfiet elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Miegħu tmexxija li tinkludi lil Clyde Puli u Pier Portelli. Intant biex jipprova juri li għandu l-appoġġ tat-tesserati, Adrian Delija ma riorganizza laqgħa Għawdex biex jiltaqa' mal-partitari Jawċin. Kienu biss mal-40 persuna ħafna minnhom Maltin li telgħu Għawdex biex Delija jgħid li kellu l-appoġġ. Waqt din il-laqgħa l-membri nazzjonalisti li attendew għall-laqgħa urew ir-rabja tagħhom ma' Delija fuq diversi temi. Fosthom urew ir-rabja tagħhom għar-riżultati ħżiena li kisbu l-midja tal-Partit Nazzjonalista skont l-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir. Il-membri saqsew lil Delija kif il-midja nazzjonalista ġabu riżultati ħżiena mill-istħarriġ meta hemm il-kap tal-midja Pier Portelli jitħallas salarji kbar. Intant il-membri taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista li huma parti mill-MZPN ħarġu juru l-appoġġ tagħhom lejn l-MZPN. Diversi żgħażagħ jiktbu I support MZPN. Bid-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina għamel like fuq Facebook lil waħda minn dawn iż-żgħażagħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.